Is-cyberbullying illum il-ġurnata fenomenu normali. Permezz tal-internet jew il-mobile, persuni jażlu li jagħmlu l-ħsara u jdejqu lil ħaddieħor b'mod regolari. Dan it-tip ta' bullying jista' jagħmel aktar ħsara minn tip ta' bullying ieħor minħabba li jidħol fid-djar tal-vittmi. F'Malta, il-Pulizija tqis is-cyberbullying bħala fenomenu soċjali aktar milli legali. Mill-maġġoranza tal-każijiet li daħlu għand l-Aġenzija appoġġ dwar cyberbullying seħħew fost studenti minn skejjel sekondarji. Il-maġġoranza ta' każijiet li ltqajna magħhom kienu ġejjin minn skejjel sekondarji, ġifieri bħala eta qegħdin ngħidu qisu bejn 12 u 15-16, u il-maġġoranza kienu ta' tfajliet. Il-maġġoranza ta' każijiet. Bullying isir allura ma' daw it-tfajliet. Per eżempju, jaddu rimarki fuq xulxin, jaqalaw qlajiet, xi kultant anke jibgħatu messaġġi ta' hate. Is-cyberbullying huwa meqjus li jagħmel ħafna ħsara minħabba is-saħħa tal-internet. Bħal fil-każ ta' videos ta' nies li jiġu bullied li jittellaw fuq YouTube u għalhekk iħallu effetti aktar fit-tul fuq dak li jkun. Is-sabiħ tal-internet huwa li inti tista' tkun min trid u x'ħin trid fuq l-internet. U din l-opportunità tista' tiġi wkoll użata b'mod ħażin, ġifieri fejn persuna fil-ħajja reali huwa forsi kemm magħluq, fuq l-internet għandu l-opportunità li jkun daqsxejn iktar extrovert, għandu l-opportunità li jkun daqsxejn iktar forsi imponenti fuq persuni oħrajn. Il-vittmi ta' cyberbullying jgħaddu minn trauma psikoloġika kbira. Dawn it-tfal ikollhom feelings ta' rabja, ta' ansjetà, ikunu jibatu minn solitudni u tajjeb li ngħidu li daw il-feelings ħafna drabi ma jkunux komuni għall-vittma biss, ma jkunu komuni għall-bully wkoll. Faċli jsir cyberbullying fuq social networks bħal Facebook, MSN u Twitter. L-Ispettur Żammit b'messaġġ importanti lit-tfal. Fir-rigward ta' tfal hija sentenza qasira ħafna nixtieq ngħid. Ovvjament tagħmilx lil ħadd ieħor dak li ma tixtieqx li ħadd ieħor jagħmel lilek.